Id-deputati tal-Partit Nazzjonalista ma jafux min huwa l-awditur li għandu jawditja u jiffirma l-kontijiet tagħhom, anke jekk dawn għandhom jiġu pubblikati fil-jiem li ġejjin. Ta' minkejja li l-Partit Nazzjonalista ilu għal dawn l-aħħar 5 snin jikser il-liġi, minkejja saħansitra avviżi mill-Kummissjoni Elettorali. Dan anke b'nuqqas ta' trasparenza u kontabilità mat-tesserati tiegħu u mal-pubbliku ġenerali. Dwar dan staqsejna lid-deputati nazzjonalisti fejn diversi minnhom qalulna li ma jafu xejn dwar dan. Sa nhar it-tnejn qed li ħajġu pubblikati l-konti ta' awditjati tal-PN. Tista' tgħidilna min ħajkunu dawn l-awdituri se jkunu jiffirmawhom? M'għandix idea. Assolutament ma nafx. Ma nafx min se jiffirmaw. Risposta ingħatajtu kemm il-darba. M'għandix ma nafx inwiġbek ta' m'għandix idea. Imma għandna Tal-Partit Nazzjonalista m'għandix idea ħabib. Biex dubju meta jiġu pubblikati l-accounts tal-Partit Nazzjonalista jkun hemm min huma l-awdituri. Jiena ma nafx min huma l-awdituri. Għadd ta' deputati oħrajn ħassru idejhom kompletament fuq l-amministrazzjoni, it-tmexxija u l-kap nazzjonalista. Mhux kompetu tiegħi biex ngħidlek min huma però Mela jien m'iniex qiegħda fl-istruttura tal-partit żgur. ma tafx imma. Ma nafx jiena żgur li le, nkun naf bħalkom. Dik hija xi ħaġa li taqa' direttament taħt l-amministrazzjoni mhux ħajkolli dik Ma tafx inti. mhux ħajkolli dik l-informazzjoni, jiena m'għandux għalfejn jkolli dik l-informazzjoni. L-awditur ħajffirmawhom jiġifieri jew le. M'inhiex involut fil-proċess assolutament. Dak jiġbek il-partit, dak jiġbek is-segretar ġenerali tal-partit jew l-kap tal-partit. Naħseb li dik it-tmexxija twiġbek għaljaj. Għandna nkunu nafu min huma. Għandna nkunu nafu min huma. Kien hemm oħrajn li għażlu li ma jwiġbux u jinjoraw kompletament lil ġurnalista dan l-istazzjon. Tgħidu li sa nhar it-tnejn ħajġu pubblikati l-kontijiet finanzjarji awditjati tal-Partit Nazzjonalista. Tistgħu tgħidulna issa min huma dawn l-awdituri? M'għandix kummenti x'nagħmel ta'. Tista' tgħidli min huma dawn? Tiegħu. Onorevoli, m'għandekx risposta? Onorevoli, għandi mistoqsija. Thank you.